Il-Pulizija Kanadiża trid li Father Godwin xerri kun estradit lejn il-Kanada fejn diġa qed akkużi ta' abbużi sesswali. L-akkużi kontrih kienu tresqu f'Ġunju tal-1993 wara li kien tkellem żagħżugħ ta' 22 sena. l allegati abbużi sesswali minn Father Sherry fil-konfront ta' dan iż-żagħżugħ seħħew fuq meda 4 snin meta l vitma kira tkellu 12-il sena. Fader Sherri serva ta' assis fil-Kanada, Femerville u f'Pili Island, għal 10 snin sħax. Kelli l-Polizija Kanadiza għal li juma jinsabu ansjużi ħafna li kollom del fader xerri fil-kustodja taħħom, bilan il-li għal għall-akkużi li qed jinġibu kontra tiegħu. U dan għalix qabel ma trasa l-orti fil-Kanada, fader Sherri ħarab lejn Malta, tan li nħareċ mandat ta' rest fil-konfront fil-Kanada. Wara li jina ta' sentenza fil-konfront f'pajizna, il pulizija Kanadiza issa triti li Fader Sherry imur lura f'Ontario. L-investigazzjonijiet fil-Kanada reġgħu ndataw l ħajja s-sena l-oħra u fuq il-kas kienu għassenjati t-let detectives. Il-kellim l polizija Kanadiza għal il-li ma jaf Fader Sherry u xsejsi pawicċu akkużi ġodda tal-li mill mil-Kanada, waqt il-ma kienx xċert lanqas jekk l-estradizjoni tijaw i xċertin talab wara il-li kun serva s-sentenza tijaw f-pajizna jow jekk u xċertin talab qabel. l avukat tal-Kuruna fil-Kanada Bħalissa, et jiġi ħares lejn il-każ u jesplora il possibilitajiet differenti ta' estradizzjoni.